tiegħi permezz tal-Fondazzjoni Satar, illum qed tittilha din il-konferenza huwa proġett li qed nagħmlu anke bil-fondi tal-Gvern, huwa proġett importanti ħafna għall-aspett professjonali. Aħna l-Fondazzjoni qed taħdem fuq l-aspett professjonali, ilha taħdem issa mill-2020 u llum fil-fatt qegħdin nerġgħu nagħmlu proġett ieħor fejn qed inħarsu lejn il-vjolenza domestika u l-vjolenza tal-ġeneru. Suġġett importanti ħafna, qed naraw li l-edukaturi jkollhom ukoll lodda biex ikunu jistgħu jindirizzaw dal-aspett u anke ħanatu wkoll materjal edukattiv għall-istudenti. Dan huwa wieħed minn sentra ta' proġetti illi saru permezz ta' fond li ngħadejna propju s-sena l-oħra Together We Empower illi l-għanna u l-inni tiegħu hu li nagħmlu proġetti li jkattru aktar l-arfien kontra il-vjolenza domestika u l-vjolenza bbażi tal-ġeneru. Allura għal dasant ta' sitwazzjoni personali li qed nara l-Fondazzjoni Satar illi għandi memorji sbieħ ħafna tagħha ta' kont tifla l-iskola illi qed tagħmel dan il-proġett edukattiv għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-edukazzjoni hija ċavetta sabiex inbidlu l-mentalitajiet. Illum qed inrabbu l-ġenituri ta' għada u għal daqsant dan il-proġett kien importanti sabiex inwasslu l-messaġġ li l-vjolenza mhija qatt aċċettabbli fuq ħadd. Bħala chairperson ta' Fondazzjoni Satar kont qiegħda nikkoordina dan il-proġett. Bħala fondazzjoni rajna wkoll li hemm nuqqas ta' riżorsi speċjalment ta' tfal u permezz ta' dawn il-fondi ħloqna 3 partijiet f'dan il-proġett. Għandna ktieb adattat għat-tfal tal-primarja li qed jolqot ukoll diversi aspetti ta' vjolenza domestika mhux dik tradizzjonali, għandna wkoll toolkit immirata direttament tal-edukaturi u l-mexxejja fl-iskejjel li tgħinhom biex jiffaċċjaw problemi li se jiltaqgħu magħhom kuljum li sfortunatament jirrigwardjaw vjolenza domestika u vjolenza bbażi tal-ġeneru. U għandna wkoll din il-konferenza tal-lum fejn ħankunu qegħdin inlaqgħu il-mexxejja, l-edukaturi u naraw ukoll kif aħna nistgħu nbiddlu il-metodi li qegħdin nużaw fis-soċjetà u anke fl-iskejjer biex inkunu nistgħu niffaċċjaw aħjar din il-problema tal-vjolenza domestika u vjolenza bbażi tal-ġeneru. Bħala Kummissjoni dwar il-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika nemmnu bisħieħ dwar l-irwol importanti tal-għaqdiet mhux governattivi biex ukoll iwasslu il-messaġġ tagħhom u bħala Fondazzjoni Satar applikaw għal fond li nidejna aħna flimkien ma' 8 għaqdiet oħrajn, 8 proġetti oħrajn. U dan il-proġett partikolari foka aktar biex jilħaq l-istudenti fl-edukazzjoni li għalina huwa proġett importanti ħafna biex nelħqu li dawn iż-żgħażagħ u dawn l-istudenti u fl-aħħar mill-aħħar naħdmu flimkien b'mod kollettiv biex nindirizzaw l-isfidi relatati mal-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika. Inħarsu l-qudiem ovvjament ukoll biex tkomplu tissaħħaħ din il-kollaborazzjoni u dejjem fl-interess ta' tfal tagħna inkomplu naħdmu flimkien. Ir-rwol tiegħi kien li niddisinja t-toolkit għall-għalliema fuq il-vjolenza domestika. Din għandha tgħin biex ikun hemm marfin aħjar dwar il-biżgħat u l-sitwazzjonijiet ta' tfal meta jesperjenzaw abbuż jew jaraw abbuż fid-dar tagħhom. Nispera li anke din il-konferenza tagħti iktar għarfien u tpoġġi iktar lin-nies aware tas-sitwazzjonijiet ta' tfal li għaddu minnhom l-esperjenzi ta' tfal u kif għandhom iġibu ruħhom meta tfal jgħidulhom dawn l-esperjenzi tagħhom. Nittama li ikun hemm messaġġ tajjeb illi t-tfal jieħdu minna dina għajnuna illi normalment ma ssibix anke fl-iskejjel. Bħala rol tiegħi jiena Director Victim Support Malta u wkoll Counselor b'esperjenza naħdem fl-education. Allura kont veru onorata u ferħana li ġejt mistiedna biex nagħti din il-keynote speech. L-ewwel ħaġa l-edukazzjoni hija xi ħaġa li tiqbal qalbi għal volli m'għadniex naħdem fija, ukoll għax nemmen li l-edukaturi jistgħu jkunu ta' għajnuna kbira biex jgħinu tfal li għaddejjin minn domestic violence. Huma jiffurmaw relazzjoni speċjali ma' tfal jistgħu jkunu huma li jaraw l-ewwel indikaturi li hemm domestic violence u nemmen l-iskola speċjalment għal tfal li għaddejjin minn diffikultà hija second home. So kif hija l-isem ta' din il-konferenza Education Stops Violence hija veru ħafna l-edukazzjoni qed tista' tgħin biex nidentifikaw nies li għaddejjin minn domestic violence ukoll billi nitgħallmu x'inhuma l-indikaturi nistgħu wkoll nkomplu nwaqfu d-domestic violence.
Fil-ħidma tiegħi bħala spettur tal-Pulizija fl-iskwadra tal-vjolenza domestika nannotaw li l-edukazzjoni hija importanti ħafna. Aħna nkunu hemmhekk ħafna drabi wara li jiġri l-każ. Meta ħafna drabi naraw li kieku hemm iktar għarfien, iktar edukazzjoni li tibda mill-bidunet, naraw li ħafna każijiet mhux ħansolvuhom kollha imma ikun hemm ħafna iktar nuqqas ta' daw il-każijiet. Il-kollaborazzjoni bej il-pulizija u entitajiet oħra, speċjalment l-edukaturi, hija importanti ħafna. Ħafna drabi it-tfal tagħna jqattaw ħafna ħin mal-edukaturi. Allura huma stess ikunu daw in-nies li jistgħu jinnutaw ċertu kambjament fit-tfal u jistgħu jirrapportaw lilna. Fil-verità ma nitolbux il-pulizija li l-edukaturi jkunu investigaturi, imma ovvjament il-kuraġġ tal-edukaturi stess li jirrapportaw kambjamenti fit-tfal fejn jissuspettaw li jkun hemm dan it-tip ta' xi forma ta' abbuż huwa importanti fil-ġlieda tas-soċjetà in ġenerali kontra il-vjolenza domestika. Bħala Direttur Ġenerali tas-Servizzi Edukattivi xogħli huwa li nissalvagwardja kemm l-interess tal-edukatur fil-klassi, però anke tal-istudenti u l-familji tagħhom. Allura konferenza b'tema bħalma għandna llum li fil-verità hija tema reali l-edukaturi jiltaqgħu magħha ta' spiss, ittina ċans li niefqu, nirriflettu fuq ix-xogħol tagħna, nirriflettu kif nistgħu nkunu aħjar u flimkien nagħmlu brainstorming biex bħala settur ngħinu lil xulxin però ngħinu wkoll il-klijenti tagħna li huma l-istudenti u l-familji tagħhom. Is-suġġett tal-lum huwa wieħed li verament imiss mas-suġġett li jiena nieħu ħsiebu fl-edukazzjoni, il-Personal Social Career Development. Jiena ħassejt li u naħseb il-parteċipanti kollha kull min kien hawnhekk illi verament huwa suġġett li huwa ta' importanza kbira u il-sem tal-iskejjel fih huwa wieħed kbir għaliex għandek studenti li qed jiġu l-iskola b'baggage differenti, ma nafux is-sitwazzjonijiet tagħhom tad-dar, ma nafux dak li se jaraw, kif ukoll irridu naħsbu fil-futur tagħhom. Jista' jkun li fortunatament m'għandhomx tfulija fejn għandhom xi issues ta' dan it-tip, imma jista' jkun li la jikbru u jkollhom il-familji tagħhom dawn l-issues se jitfaċċaw. Għalhekk ħarġet ukoll l-importanza ta' ċerti suġġetti bħal pereżempju il-PSD, Personal Social Career Development, illi huwa suġġett li verament jafas fuq din it-tema fuq l-edukazzjoni li tant hemm bżonn.